L-aħwa ta' Sion Grek li fl-2005 kienet inqatlet permezz ta' daqqa ta' sikkina ippreżentaw protest ġudizzjarju kontra l-Avukat tal-Istat, l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija fejn qed jinsistu li kien hemm ksur ta' drittijiet tagħhom. Grek kienet ingħatat tal-anqas 17-il daqqa ta' sikkina u nstabet mejta falqa fil-Marsa. 18-il sena wara, ġurija ta' 9 persuni ħelset kemm lil Ismail Ħabex kif ukoll il-Fekel Maħwaċi mill-akkuża ta' omiċidju volontarju, reat li kien iġor miegħu kundanna ta' 10 snin priġunerija. Fil-protest, il-familja ta' Sion Grek qed tfittex lill-Istat minħabba d-dewmien fl-investigazzjoni ta' dan il-qtil u talli naqsu milli jżommuhom aġġornati dwar il-prosekuzzjoni tas suspettati. Dan apparti l waqt proċeduri, diversi xhieda inkluż investigaturi kienu nsew dettalji partikolari ta' dan il-każ. L-avukati tal-familja jargumentaw li dan kollu wassal biex l-Istat kiser id-dritt li jipproteġi l-ħajja. Dan għaliex l-Istat kien obbligat jinvestiga minnu fih dan il-qtil. L-aħwa ta' Grek talbu għal kumpens finanzjarju fid-dawl ta' dawn il-fatti kollha u istew fil-protest li kienu lesti li jieħdu aktar azzjonijiet jekk ma jingħata l-ebda kumpens. L-avukati Roberto Montaldo, Evelyn Borg Costanzi u Matthew Kutajer iffirmaw il-protest għall-aħwa ta' Grek.